Ħanaqraw issa mill-Galatin kapitlu 2 l-ewwel 10 versi. Pawlu jkompli jirrakkonta l-esperjenzi tiegħu tal-passat li bihom jagħti evidenza li huwa apostlu ġenwin ta' Ġesu Kristu. Imbagħad 14-il sena wara irġajt tlajt lejn Ġerusalem darba ma' Barnaba u ħadd miegħu ukoll il-Titu. U kien minħabba rivelazzjoni li tlajt u preżentajt qudiemhom l-Evanġelju li nipproklama fost il-Ġentili. Imma mill dan privatament ma' dawk li kellhom reputazzjoni ta' mexxejja li b'xi mod ma niġrix jew nkun ġrejt fil-batal. Imma lanqas Titu li kien miegħi ma kien imġiel ikun ċirkonċiż, avolja kien Grek. Imma tali kwestjoni nqelet minħabba l-aħwa folozz li ddaħlu fil-baxx, li ddefsu minn taħt ħalli jispjunaw il-libertà tagħna li għandna fi Kristu Ġesu sabiex jasruna. Li għalihom ma ċedejniex f'sottomissjoni mqara l sija sabiex il-verità tal-Evanġelju tibqa' magħkom. Imma mingħand dawk li deru li huma importanti kienu x'kienu ma tagħmellix differenza? Alla ma jħares l-wiċċat, insomma. Dawk li deru ta' reputazzjoni ma żiduli xejn, anzi għal kontrarju. Raw illi kont fdat bl-Evanġelju għan-nies bla ċirkonċiżjoni, palma Pietru b'dak għan-nies ċirkonċiżi. Għax dak li opera f'Pietru għall-apostolat fost in-nies ċirkonċiżi opera effettivament ukoll fija bħala apostlu għal-Ġentili. U billi rikonoxxew il-grazzja mogħtija lili, ġagbu u Kefa u Ġwanni dawk b'reputazzjoni li huma kolonni, taw lili u l-Barnaba lit l-emnija tax-xirka. Sabiex aħna mmorru għand il-Ġentili u huma għand in-nies ċirkonċiżi. Xtaquna biss illi niftakru fil-foqra li ta' bilħaq ħabbrikt biex nagħmel dil-propja ħaġa. Amen. Kull Kristjan huwa imsejjaħ biex ikun persuna ta' slim. Nħobbu slim mhuwiex lant li noqogħdu nitlewmu u niġġieldu, anzi nixtiequ li jkollna relazzjonijiet tajba bejnietna u mal-bqija tal-proxmu tagħna. Ġesu nnifsu jgħidilna illi imberkin dawk li jaħdmu slim għax dawn qatt jissejħu u li jitalla. Imma s-sitwazzjoni mhix daqshekk sempliċi. L-istax Ġesu li pronunzja barka fuqna għax aħna nies ta' slim ukoll jgħidilna li ara ma taħsbux li jiena ġejt biex inġib is-sliem fuq l-art. Ma ġejtx biex inġib is-sliem, ma ġejt biex inġib sejf. Għaliex se nifret il-missier mill-liben u l-bint minn omma. L-Evanġelju ta' Sidna Ġesu daqskemm jaqgħadna flimkien daqshekk ieħor jisseparana minn nies oħra u jiddistingwina bħala il-poplu tagħna. U allura l-Iskrittura hawnhekk speċjalment fl-Ittra Galatin kollha kemm hija għajta, hija appell biex aħna nieqfu sħiħ fl-Evanġelju u ma ħallu il-ħadd illi perswadina mod ieħor, anzi rridu naraw li nżommuh bla mittifes. Din hija il-battalja għall-Evanġelju. Meta insem ngħidu battalja, ġifieri allura rridu nerfgħu l-armi. Rridu nkunu lesti illi noħorġu għal ġlied. Għandna dan il-kompitu qudiemna hija biċċa xogħol enormi illi f'dinja illi għandha ħafna ideat konfliġġenti u konfużjoni sħiħa ta' twemmin. Aħna is-segwaċi ta' Sidna Ġesu rridu naqbdu sħiħ mal-Evanġelju. Bħalma bastiment għandu l-ankra illi iżommu sħiħ fil-maltemp tal-vjaġġ. Il-battalja għall-Evanġelju. U Pawlu hawnhekk jurina kif u nnifsu kien lest illi jiġġieled għas-safa tal-Evanġelju u ma jħallihx illi jkun imniġġes u faċilment il-Vanġelu tiniġsu jew tħamġu b'elementi illi mhumiex parti mill-Evanġelju.
faċilment l-Evanġelu jkun adulterat, ikun imbabas bl-ideat tagħna l-bnedmin u allura rridu b'fermezza, biqlubija u mingħajr kompromess narfuh bħala l-Evanġelu tal-grazzja tal-Alla. L-isbaħ u l-aqwa deskrizzjoni tal-Evanġelu hija l-Evanġelu, l-aħbar it-tajba kif Alla wera grazzja magħna. Mingħajr xejn fina illi appella għal Alla xorta waħda rresaq lejna u ħabbibna miegħu u daħħalna fis-saltna ta' ibnu il-waħdieni. Pawlu hawnhekk ikompli issa jirrakkonta l-esperjenza tiegħu. Ġesu se jgħidilna li Alla kien jafu minn ġufommu sejjaħlu biex jurrieħ lill-ibnu Ġesu, imbagħad wara snin ta' ministeru indipendenti jirrakkonta din iż-żjara tiegħu f'Ġerusalemm. Wara 14-il sena jgħid, erġajt tlajt lejn Ġerusalem dit-darba ma' Barnaba u ħadd miegħi wkoll il-Titu. U kien minħabba rivelazzjoni li tlajt u preżentajt qudiemhom quddiem l-apostli ġifieri l-Evanġelu li nipproklama jew li nxandar fost il-ġentili, fost il-pagani, il-Griegi, in-nies ta' dakinhar. Imma mill-dan privatament ma' dawk li kellhom reputazzjoni ta' mexxejja li b'xi mod ma nkunx ġrejt fil-batal. Pawlu hawnhekk jinżel Ġerusalem biex juri lill-apostli l-oħra illi prattikament huma għandhom l-istess Evanġelju. Pawlu jaraf illi l-Knisja hija ġisem wieħed ta' Kristu, mhux tnejn jew tlieta. U allura fġieħ l-unità il-mulej għallu, għax infatti jgħid li hawnhekk tlajt b'rivelazzjoni. Mhux hu minn rajh mar, il-mulej nifsu għallu biex imur jingħaqad iżur lill-apostli sabiex l-unità tal-Knisja tkun murja u ippreservata. Il-kwistjoni kienet illi kien qiegħed jiġi imxandar l-idea illi ma tistax tkun Kristjan jekk qabel ma tkunx ċirkonċiż. Importanti li tkun ċirkonċiż, importanti mela li silludi biex tkun tista' ssir Kristjan. Imma dik l-idea hija fatali, dik l-idea hija traġika. Dik l-idea iġġib fix-xejn l-Evanġelju. Għaliex għax qed tgħid illi inti tittamel xi ħaġa int personali biex timmerita il-grazzja tal-Alla. U din hija kontradizzjoni, ma tistax il-grazzja ma tistax timmerita. Qatt ma jista' jistħoqilna il-grazzja tal-Alla. Il-grazzja hija l-favur tal-Alla. Alla jurina ħniena meta ma ħaqniex ħniena. U allura Pawlu ħa din l-okkażjoni biex juri illi l-Evanġelju u l-Evanġelju tal-grazzja tal-Alla għalhekk aħna nħobbu ngħidu sola grazia bil-grazzja biss. Il-grazzja ma tistax tħallat mertu uman magħha. Meta tipprova tagħmel hekk, l-Evanġelju tkun irtu, tkun ġibtu fix-xejn. L-istess ħaġa iħobbu ngħidu sola fide, bil-fidi biss. Mela biex jiena nitħabbeb malla, hemm bżonn illi nafda fi Kristu Ġesu. Daqshekk biss? Iva, daqshekk biss. Biex inti minn separat u barra mis-saltna tal-Alla biex tidħol fis-saltna tal-Alla jeħtieġ illi inti temmen l-Evanġelju. Illi inti tafda fi Kristu Ġesu u fi Kristu Ġesu waħdu. Solus Christus. Solus Christus, bi Kristu waħdu. Mhux Kristu u l-qaddisin, mhux Kristu u Marija, mhux Kristu u s-sagramenti. Kristu waħdu. U s-Salvatur. Meta kont żgħir
kienu jgħalmuni talba li konna ngħiduha regolarment. Ġesu, Marija, Giuseppi salvaw l-rrieħ. Tafu dik? Ġesu, Marija u Giuseppi. Mhux il-Vanġelu. Il-Vanġelu idawrinna l-attenzjoni sħiħa ta' ruħna lejn Ġesu il-mislub. Lejn Ġesu il-xuxtat. U lej biss ir-ruħ tikkuntenta bih għax fih biss hemm il-maħfra. Pawlu jgħidilna li intom kompluti fi Kristu. Intom mimlijin bih. U li kieku kellna aħna bħala bnedmin nirrealizzaw illi la darba għandi l-Kristu għandi kollox. Komplut mimli bih. Ma għandi bżonn xejn aktar. Pawlu f'din il-ġraja li jirrakkonta hawnhekk il-fatt li mar Ġerusalem u ħamjaw il-Barnaba li kien kollega tiegħu fil-missjoni, imma ħamjaw ukoll il-Titu li kien Kristjan, però ma kienx ludi. U ma kienx ludi wkoll ma kienx ċirkonċis. U da Titu Pawlu jippreżentah bħala prova, bħala evidenza illi wieħed jista' jkun salvat mingħajr l-osservanza tal-liġi ta' Mosè. Lanqas Titu li kien miegħi ma kien imġieli kien ikun ċirkonċis avolja kien Grek. Ġifieri dawna li Pawlu jsejħilhom u nnutaw xi jsejħilhom l-aħwa folots. U ħafna nies illi deskrivi l nfushom bħala ansara. Ħutna jgħidu, aħna ħutkom fi Kristu. Imma xi xandru qegħdin jippromovu l-idea illi bil-fidi fi Kristu ma nixxi ngħidu. Imma titgħammet ukoll. Hija l-istess kwistjoni dakinhar kienet iċ-ċirkonċiżjoni li kien ħanejdu hekk is-sagrament tal-lut, illum hija il-magħmudija. U dawn l-idejat huma għattiela. Pawlu rrid li dawn l-affarijiet jiċċarhom u juri l-apostli li iva jiena qed inxanda l-istess Vanġelu tagħkom u intom bħali u dal-Vanġelu jgħid illi biex wieħed ikun milquh quddiem Alla u maħfur m'għandux bżonn illi ħares il-liġi ta' Alla. Calvino jgħid dwar din il-laqgħa meta Pawlu tela Ġerusalem. Jgħid Pawlu ma telax Ġerusalem biex jitgħallem, iżda biex jagħti xhieda illi d-dottrina tiegħu kienet taqbel ma tal-apostli l-oħra. Għax hemm Vanġelu wieħed biss u l-predikaturi kollha tiegħu ixandru lill-istess Kristu. L-aħwa ejjew nkunu ċerti illi l-Evanġelju illi se nitalmu mill-ittra lil-Galatin mhijiex dal-Vanġelu mhuwiex invenzjoni tan-nies. Mhux l-apostli ivvintawh, l-apostli rċivewh minant Ġesu Kristu. Huma kienu kommessi illi dan il-Vanġelu mhux biss jgħalmuh il-ħadd ieħor imma jgħadduh ukoll fil-purità tiegħu. Ġuda wkoll jgħidilna fil-bidu tal-ittra tiegħu jgħidilna li aħna għandna nissiltu hemm l-idea tal-gwerra, tal-battalja. Li għandna nissiltu għal fidi mogħtija lill-qaddisin darba dejjem. Ma nibda libertà illi nibdlu l-Evanġelju ta' Alla. L-Evanġelju huwa il-bxara tajba li Alla jilqana bħala midinbin u inaddafna bid-demm ta' Ġesu Kristu. Sakrifiċċju wieħed li effettivament jipperfezzjonana quddiem Alla. Dan il-konfront mal-aħwa folot Pawlu kellu jgħaddi minnu u aħna wkoll msejħin illum illi nikkonfrontaw kwalunkwe ta'wiċ jew perversjoni ta' dan
L-Evanġelu huwa t-teżor tal-Knisja. Huwa t-teżor tal-Knisja. Mingħajru il-Knisja mhijiex Knisja. Issir klabb, issir organizzazzjoni kwalunkwe. Il-Vanġelu huwa dak li jiddistingwina minn ħadd ieħor. Pawli jgħid li dawn l-aħwa folots, ara kif jiddeskrivihom, iddaħlu baxx fostna. Mela għandhom aġenda segreta dawn, għandhom jisom il-programm tagħhom x'jgħaddu. Iddaħlu baxx, iddefsu minn taħt ħalli jispjunaw il-libertà tagħna li għandna fi Kristu. L-Evanġelu jeħlisna, l-Evanġelu jilliberana, l-Evanġelu jilliberana mill-ħtija tad-dnub, mill-kundanna tad-dnub, mill-ħakma tad-dnub. L-Evanġelju bih aħna ġustifikati qudiem Alla. Alla jodna bħala ġusti quddiemu, mill-qwejn quddiemu. Jatina merħba fil-preżenza tiegħu. Imma dawn l-aħwa folots jiddaħlu minn taħt inkiss biex jispjunaw il-libertà tagħna ħalli jasruna, ħalli jġibuna fil-jasar. Meta inti twarrab l-Evanġelju, tpartu għal Evanġelju li ma jistax ikun Evanġelju ieħor, Pawli jgħidilna fil-bidu li anke jekk anġlu mis-sema ix'għandilkom Evanġelju differenti milli x'għandilkom aħna, ħajkun misħut għax m'hemmx Evanġelju ieħor. Ta'wiċ tal-Evanġelju hemm kemm trid hemm. Jekk inti twarrab l-Evanġelju tkun qiegħed titjassar, tkun qiegħed taċċetta madmad ta' jasar illi mhuwiex tiegħek bħala wilt ta' Alla. Alla jridna illi ngawdu il-libertà permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Il-legalisti ġifieri nies illi jipproponu illi biex inti salva hemm bżonn tobdil liġi. Biex issalva hemm bżonn tobdil liġi. Dan huwa legaliżmu. Mhux Vanġelu da. Dawn il-legalisti jistmerru il-libertà tal-Evanġelju. Alla jeħlisna imma ma jgħidu le. Bħalma meta Ġesu miet, x'ġara fit-tempju, il-purtira tat-tempju ċartet minn fuq s'isfel. Alla qed urina illi issa għandkom dħul liberu fil-preżenza tiegħi. Jekk tavviċinawni ħanilqakom il-għaliex is-sakrifiċċju seħħ fuq il-Kalvarju. Tifhem, però nafu mhux mill-Bibja, imma Ġosifus jirrakkonta pereżempju, storiku ta' żmien l-Apostli. Illi l-Lut reġgħu ħituha dil-purtiera. Reġgħu ħituha. Dan huma l-legalisti illi jridu jersqu li Alla bl-opri tagħhom. B'dak li kapaċi jagħmlu huma. Huma tant imkabbra fi nfushom illi mhumiex lesti illi jersqu permezz ta' Ġesu, il-medjatur, l-uniku medjatur bejn Alla u l-bniedem. U Pawlu din kienet il-ġlieda tiegħu u l-aħwa ħanajdilkom għada l-ġlieda tagħna sal-lum. Illi aħna responsabbli illi bħalma rċevejna l-Evanġel fis-safa tiegħu jeħtieġ illi inżommuh sħiħ. U din hija il-kompitu din ir-responsabilità ta' kull wieħed waħda minna. Li nagħmlu ħażin aħna hija li kultant niġġieldu fuq affarijiet li mhumiex importanti. Mhux importanti. Illi xorta waħda nistgħu nilqgħu l xulxin għandna fehmiet u opinjonijiet differenti fuq diversi ħwejjeġ ma jimpurtax. Min qed jgħid illi rridu nkunu l-istess ħaġa, l-istess fotokopja f'kollox. Ma jistax ikun. Ma jistax ikun. Aħna bnedmin li għandna il-fehmiet tagħna qegħdin nikbru intellettwalment, moralment, il-fehma tagħna qiegħda tgħaddi l qudiem nispera, però l-Evanġelju huwa dak li huwa komuni għalina l-koll u lilu rridu niddefendu. Mhux il-persważjoni tiegħi dwar il-millenju, jew dwar il-governanza tal-Knisja, jew dwar fenna fjena, dwar kif ħan interpreta ċertu profezziji illi
tista' tinterpreta mod jew ieħor. Jew illi kif ħankunu fl-istat etern. Ġilli saqsuni meta Ġesu jirritorna, kif ħankunu neżistu, x'tip ta' ħajja ħankunu. Tifhem, hemm diversi opinjonijiet, imma l-aħwa rridu nkunu għaqlin biżżejjed bħall Apostlu Pawlu illi kien kapaċi għal għajn waħda meta fġieħ is-sliem u fġieħ l-unità kien lest jagħlaq għajn waħda. Imma l-Evanġelju qal ma ċedejniex imqar sija waħda għalihom dawn nies. Dan l-aħwa foloz. Aħwa foloz. Ma ċedejniex għalihom. Però kien lest iċedi għal diversi affarijiet oħra. Isimgħuh kif jesprimi ruħu fl-ewwel Korintin 9 vers 19. Fejn jgħid jiena avolja liberu minn kulħadd, jassart li nnifsi għal kulħadd sabiex nirbaħ aktar nies. Għall-lut sirt bħalik ikoludi sabiex nirbaħ il-lut. Għal dawk taħt il-liġi sirt bħalik ikun taħt il-liġi. Għalkemm jiena nnifsi minix taħt il-liġi. Sabiex nirbaħ il-dawk taħt il-liġi. Għal dawk bla liġi sirt bħalik ikun bla liġi. Għalkemm minix minn għal-liġi tal-Alla. Imma suġġett tal-liġi ta' Kristu. Sabiex nirbaħ il-dawk bla liġi. Sirt dajef għad-dajfin. Sabiex nirbaħ id-dajfin. Sirt kollox għal kulħadd. Sabiex kull mezz insalva li xuħud. Pawlu kien lest jadatta ruħu. Kien lest ikun flessibbli. Darba meta kien lest illi jieħu lil Timotju żagħżugħ biex jivvjaġġa miegħu u jgħinu fl-appostolat tiegħu. Peress il-missieru kien Grek, dana Timotju ma kinux għamlu l-ċirkonċiżjoni. Imma minħabba l-Lut biex ma joffendihomx Pawlu, qabel ma ħadu miegħu għamlu ċirkonċiżjoni. Biex ma joffendix lil ħaddieħor. Imma hawnhekk meta pretendew li Titu jkun ċirkonċiż għax altrimenti m'intix nisrani, Pawlu waqfilhom u sabbat saqajh mal-art u qal le. Innutaw l-istess ħaġa ċirkonċiżjoni għal Timotju, ċirkonċiżjoni għal Titu. Waħda Pawlu kien lest li jagħmel lielu ċ-ċirkonċiżjoni il għaliex biex iwitti triq ħalli il-ministeru tiegħu ma isofrix skandlu. Mentri għal Titu, meta qalulu għamillu ċirkonċiżjoni Pawlu għallhom le. Il għaliex aħna ma nsalvawx bl-opri personali tagħna, jew biċ-ċeremonjal, jew bil-liġi ta' Mosè, jew kwalunkwe ħaġa ħlief bis-salib ta' Sidna Ġesu Kristu. F'dak il-każ mela Pawlu irreżistihom, mhux għax kien inkonsistenti. Ma rridux nifhmu għadin illi bidel fehmtu, il-Timotju għamlu ċirkonċiżjoni u l-Titu le għax bidel fehmtu jew għax istaxtaq il-ġlied le. Iridu nifhmu għaliex ma rridx għamlu ċirkonċiżjoni l-Titu. Għax in-nies l-aħwa foloz kienu qed jgħidu għamlu ċirkonċiżjoni biex isir nisrani. Li tagħmel differenza kollha. Tagħmel id-differenza kollha. Meta aħna nibdew inżidu mal-grazzja pura tal-Alla kwalifiki jew neċessitajiet li rridu nagħmlu aħna fuqna nfusna jew l-ħaddieħor, l-Evanġelju narġa' ngħid ikun meqrud. Però hija huwa fatt illi ħalek meta ngħid il-ġlieda tagħna hija ġlieda reali. Il għaliex aħna nfusna konna nies illi nemnu illi bl-opri tagħna nsalvaw, vera jew le. Ommi niftakara tajt meta konna qegħdin nittraba konna 6 aħwa u kienet tajt jekk nieħu paċenza bikom insalva ruħi. Kienet fil-siena. Jekk nieħu paċenza bikom insalva ruħi. Mela turi żewġ affarijiet li kellha tfal mqarbin u kienet turi bija dik
illi kienet temmen illi jekk tgħix ħajja tajba għandha timmerita l-ġenna. Dak mhux il-Vanġelu. Però bħala kont jien u bħala il-Knisja Kattolika Rumana tgħallem sal-ġurnata tal-lum. Katekizmu uffiċjali tal-Knisja Kattolika Rumana, paragrafu 2027, jgħid ebda bniedem ma jista' jimmerita l-ewwel grazzja li hija l-bidu tal-konverżjoni. Prosit. Naqbel perfettament. Ebda bniedem ma jista' jimmerita l-ewwel grazzja li hija l-bidu tal-konverżjoni. Imbagħad ikompli jgħid imma. Imqanqlin mill-Ispiritu Santu nistgħu nimmeritaw għalina u għal oħrajn il-grazzi kollha li jiswewlna biex naslu fil-ħajja ta' dejjem. Għedin tarawha l-valenu? Għedin tarawh? Huwa tosku qawwi. Hija taħlita ta' grazzja ma' mertu uman. Li tissogra tajt li nistgħu nimmeritaw għalina nfusna. Mela inti tittagħti is-sem tiegħek. Tgħid li x'inha d-differenza bejna l-Evanġeliċi u l-Kattoliċi Rumani? Kattoliċi Rumani biex issalva jgħidlek tittemmen fi Kristu, trid jiġu amministrati lilek is-sagramenti u tgħix ħajja tajba. Dawk it-tlieta għandek taħlita ta' tliet affarijiet. Tifhem? Aħna ngħidu biex issalva il-grazzja tal-Alla tkun. Jiena nur ħniena ma' dawk li nur ħniena u nuri kumpassjoni ma' dawk li rrid nurihom kumpassjoni. Għalhekk mela, ikompli jgħid l-Apostlu Pawlu fir-Rumani 9, għalhekk mela ma jiddependix fuq il-bniedem li jrid. Laqqas il-bniedem li jagħmel ħiltu, imma jiddependi minn Alla li juri ħniena. Dak huwa l-Evanġelju. Dak huwa l-Evanġelju. Pawlu kien lest jkun flessibbli f'affarijiet oħra fuq l-Evanġelju ma tinnegozjax miegħu. Kien lest li jieqaf, jaqbad is-sejf u jiġġieled. U hekk irridu nkunu aħna. Għax l-Evanġelju huwa il-metodu tal-Alla biex min nies taħt kundanna u fil-ħtija tad-dnub jaqlana minn dik il-qagħda u jintroduċina fil-preżenza tiegħu u liet adottivi tiegħu. Mela, biex niftehmu sewwa, ma ħanix qegħdin ngħidu li aħna l-Evanġeliċi ma nagħmlux opri tajba, ninsistu daqs u iżjed mill-Kattoliċi Rumani il-kemm huwa neċessarju u hemm bżonn li nagħmlu l-opri tajba bħala l-qaddisin tal-Alla, bħala l-imsejħin tal-Alla. Imma ma nagħmluhomx bil-ħsieb biex naqilgħu mertu, biex il-Alla nipperswaduh illi salvana. Dik id-differenza kollha. Għalina l-intenzjoni hija kruċjali. Il-Kattoliku jagħmel l-opri tajba biex isalva bihom. Qatt għad ma ltqajt jew tkellimt ma' Kattoliku u jekk issaqsih il-mistoqsija diretta. X'għandek tagħmel biex issalva? X'int tagħmel int biex issalva? U jgħidlek. U rarissimu isemmuli li aħna salvi bis-salib ta' Kristu. Għalihom hija xi ħaġa vaga, imbeda. X'qed nagħmel jien? Ippruvawha. Ma tkomx raba Kattoliċi, ħbieb tagħkom Kattoliċi, ippruvawa. U għajdulhom x'għandi nagħmel biex inkun salvat. X'għandi nagħmel biex immur l-ġenna ħalli jfhmuha żgur. Meta saqsewlu l-Apostlu Pawlu wieġeb ċaru tont. Emmen fil-Mulej Ġesu Kristu u tkun salvat. Emmen fil-Mulej Ġesu Kristu. Dak huwa l-Evanġelju. Aħna nagħmlu opri tajba, ma nagħmluhom bi gratitudni għal Alla li wera ħniena magħna. Minn żmien ir-riforma
kien hemm dan qisu l-għajdut illi il-fidi biss tiġġustifika, il-fidi bija biss Alla jodna u jikkonsidrana quddiemu bħala ġusti, bħala perfetti quddiemu. Bil-fidi biss, il-fidi biss tiġġustifika. Imma l-fidi li tiġġustifika qatt mi weħda hija dejjem akkumpanjata bl-imħabba, hija dejjem akkumpanjata bl-opri tajba. Mela, bil-fidi insalvaw. U la darba ħna salvati ħanimxu fil-modija tal-qdusija u l-opri tajba. Il-Kattoliku jgħid nemmen fi Kristu, nitgħammet, nitqarben, sagramenti, ngħix tajjeb u forsi mbagħad inkun salvat. Żgur, forsi bil-fors għaliex meta inti qiegħed tajt illi biex issalva trid tagħmel int kemm ħatamel. U allura ċertezza ma jistax ikollok. Meta inti qed tafda fl-opra perfetta ta' Ġesu Kristu illi ir-rajt tajjeb li taħajtu minn flok in-naċ tiegħu biex iressaqna li Alla, nista' nkun ċert, nista' jkolli dik il-konfidenza illi ta' bilħaq Kristu isalvani. U jisalvani waħdu. Waħdu. Pietru jgħid u nnifsu refa' dnubietna f'ġismu fuq l-għoda tas-salib biex aħna mejtin għad-dnub ngħixu għall-ġustizzja. Bil-ġrieħi tiegħu aħna konna mfejja. U allura jridu naffirmaw bil-grazzja biss. Bil-grazzja biss. Wistin ta' Ippona jgħid min jiġħad. Illi aħna salvati bil-grazzja biss għadu ma jafx x'inhi grazzja. Iġifieri qed jgħid illi jekk inti tajt illi salvat bil-grazzja u bl-opru bis-sagramenti, mela grazzja ma tafx x'inhi. Il-grazzja laħwa tumiljana, il-grazzja tumiljana. Alla bil-grazzja tiegħu qed jgħidilna m'intomx kapaċi intom. M'intomx kapaċi. Ħadd ma jista' jiġi għandi jekk il-Missi ma jġibtux min qala. Ġesu nnifsu, ħadd ma jista' jiġi għandi. Mhux intom għażiltuni ma jien għażiltkom. Min qala Ġesu Kristu. Pawlu kien lest iċedi bosta affarijiet u jimxi f'ġiħlunità, imma fejn l-Evanġelju kien meddet li jkun imċajpar jew li kien qed jiġi kontradett, Pawlu kien lest li jieqaf sħiħ u jkun ostinat u jkun rasu jibsa. Hekk jurina f'dan il-pass illi rajna. Fl-istess ħin Pawlu kellu interess illi jippreserva l-unità tal-Knisja. Meta għandek insara minn ġnus differenti, minn żminijiet differenti, livelli ta' intelligenza differenti, kif tista' il-Knisja ta' Kristu tkun unita ħaġa waħda? B'ħaġa waħda biss, bl-Evanġelju. Bl-Evanġelju. Għax il-bqija ħajkonna opinjonijiet u ħajkonna fehmiet, imma l-Evanġelju bih immorru ġenna. Għalhekk Pawlu ikompli jgħid illi din l-unità illi huwa xtaq illi tkun reali mal-apposti l-oħra mal-bqija tal-Knisja, iltaqa ma' Ġagbu, Kefa, Ġwanni, għal dawn kellhom reputazzjoni huma kolonni li huma nies ewlenin fil-Knisja. Però meta ddiskutew miegħu u tkellmu miegħu x'ġara taw lilu l-Barnaba li t-leminija tax-xirka sabiex aħna morru għand il-ġentili u ma għand in-nies ċirkonċiżi. Il-ftehim kien aħna ħanikkonċentraw fuq il-lut, int Pawlu mur għand il-ġentili għax dik jassejħat Alla għalik. Però għandna l-istess Vanġelu. Għandna l-istess Vanġelu. U Pawlu dak li xtaq. Infatti għallulu ħaġa waħda nixtiequ minn għandek illi ftakar fil-foqra. Għandna ħafna insara hawnhekk Ġerusalem kien hemm aks u dawna ftaqru dawn nies u Pawlu ħaħsieb illi iva. Kull fejn kien imur l-knejjes kien jitlobhom qotja biex imbagħad tintbagħat Ġerusalem. Aħna rridu fl-entużjażmu tagħna biex ngħaddu l-Evanġelju dawn huma nies mhux li għandhom ruħ biss, x'għandhom ukoll barra r-ruħ. Għandhom ġisem. U dak il-ġisem irid jiekol.
U għalhekk nemnu illi iva rridu nkunu bħal Ġesu meta ra n-nies inferxin bħal naċ minn ar-raj. X'għamel? Temaħħom, fejja il-morda tagħhom, għallimhom ukoll. Ma rridux inkunu dak it-tip ta' nies illi nittraskuraw in-neċessitajiet ta' ħaddieħor ma nagħtux kasom għax l-interess tagħna huwa l-Vanġelu. Ċertament l-interess tagħna huwa l-Vanġelu. Imma qegħdin nittrattaw ma' nies illi għaddejjin mill-isfidi tagħhom mhux vera. Mela, kif jgħid aktar tard Pawli jgħid illi l-fidi tagħna taħdem bl-imħabba. Il-fidi spontanjament, jekk inti verament qed tafda f'Ġesu Kristu, dik il-fidi se tagħmlek bniedem li taf tħobb, li taf testendi lek innifsek għal bżonnijiet ta' ħaddieħor. Pawlu l-għada tal-Knisja fit-tixa daqskemm ukoll insista fuq il-purità jew is-safa tal-Evanġelju. L-unità hija mixtieqa ħafna. Ġesu nnifsu talab għall-unità fost l-aħwa. John Owen pereżempju jgħid illi l-unità hija dover, hija dmir tagħna l-unità. Iżda l-unità trid tkun fil-verità, altrimenti issir komplott, issir ribellioni kontra Alla u mhux għada. Spurgeon jgħid l-istess ħaġa. Hija ħaġa midimba nibqgħu diviżi, nibqgħu mifrudin bejnietna. Ewwella Sidna Ġesu ma talabx biex inkunu ħaġa waħda u frattant biex l-unità tkun ta' banaq nisranija jeħtieġilha tkun unità fil-verità tal-Evanġelju. Qed tismawha. Unità fil-verità tal-Evanġelju. Ġifieri, nappellalkom l-aħwa. Affarijiet li huma minuri, affarijiet li huma ta' importanza sekondarja, tolluhomx mas-sema. Żommuhom bħala affarijiet minuri. Imma fejn jidħol l-Evanġelju l-aħwa, xamru l-kmiem, aqbdu l-armi fidejkom u kun lesti biex tiġġieldu. Għaliex il-Knisja tibqa' teżisti u l-Knisja hija Knisja dment u sakemm tħaddan l-Evanġelju. Altrimenti ma tibqax Knisja. L-unità ġenwina fostna id-dixxipli ta' Ġesu tirriżulta meta nħadnu l-Evanġelju tal-Grazzja. L-Evanġelju tal-Grazzja. Kif għad fil-bidu, dal-Evanġelju jifridna bil-bqija tan-nies. Jifridna, jagħmilna nies distintivi, nies li ninarfu. U allura il-Vanġelju jridu nżommuh bla mittifes, bla żieda, bla bidla u bla nuqqas. Bla nuqqas. Spurgeon jarġa' jgħidilna f'dan is-sens. L-unità mingħajr l-Evanġelju ma tiswix ħabba. Hija l-unità tal-infern. L-unità mingħajr l-Evanġelju, jekk jiena irrid ninaqat ma' nies illi naf illi jiġħdu l-Evanġelju bil-miktub bla qagħda bejniethom, għax da mhux persuna waħda kitbitu da. L-isfijiet kattolċi flimkien mal-papa tagħhom kitbuh. U qed jgħidu fiċ-ċar ripetutament, nista' nikkotalkom għexieren ta' kwotazzjonijiet fejn jaffermaw li aħna salvati bl-opri tajba u bis-sagramenti. Kif nista' jien ninaqat magħhom? Inħobbhom kemm trid. Inħobbhom. Nitħassarhom. Nali għalihom. Kont bħalhom. Ġifieri impossibbli ma ħobbhom x'an-nies. Pawli deskrivihom aħwa folots. Illi jridu jittelfulna il-libertà li aħna ngawdu fi Kristu Ġesu. L-unità mingħajr l-Evanġelju ma tiswix ħabba. Hija l-unità tal-infern. Mela l-aħwa, ejjew nkunu persważi illi s-salvazzjoni ma niksbuhiex billi nobdu l-liġi jew it-tradizzjoni jew nipparteċipa fis-sagramenti, hija mogħtija lil dawk kollha kbar u żgħar, intelligenti jew mhumiex.
u jagħmutija għal dawk kollha illi jirrikorru lejn Ġesu, li jħarsu lejn Ġesu fidi sempliċi fih. Fidi sempliċi fih. L-idea li inti tista' tagħmel it-tewba, tagħmel il-penitenza, di xi ħaġa differenti totalment mill-indiema. L-indiema hija li inti dduli Alla għax taf li fiehem il-ħniena. U infatti diġà urjena l-imħabba tiegħu billi tagħna l-ibnu Ġesu fuq is-salib. Dik l-indiema. Hija neċessarja. Imma il-penitenza hija l-idea li inti tista' tpatti għal dnubietek. Kont qed naqra dwar il-flagellanti. Ma nafx smajtux bihom flagellanti fis-seklu 13-14. Fi żmien meta fl-Ewropa kien hemm il-mewt is-sewda. Il-pesta bubonika il-erdet ma temnunix. U għakkalkula erdet bejn terz u nofs il-popolazzjoni Ewropea kollha. Tant kienu jmutu nies bija fi żmien 5 snin biss. Nofs l-Ewropa mietet. Tant mietu nies illi l-Papa kellu jiddedika ix-xmara Ron bħala ċimiterju. In-nies ma kinux qegħdin laħqu biex jitfnu l-mejtin tagħhom, kienu jarmuhom fix-xmara. U l-Papa qal tajjeb tagħmlu hekk għax id-dinja emerġenza. U n-nies kienu jgħidu dan huwa flagell mingħand Alla, din hija Alla qed jikkastigana l-ħażen tagħna, u allura bdew dawn il-flagellanti li kienu jagħmlu purċissjonijiet fit-toroq mhux ta' tużżana nies, mijiet ta' nies. Kollha bil-frosta f'idejhom u jimxu u jsawtu lhom infushom. Darhom mikxuf u jsawtu lhom infushom sakemm id-demm kien iċarċa minn ma' ġisimhom. U kienu jagħmlu hekk biex ipattu għal dnubietom. Tgħidli ma tuffi, vera? L-idea li inti kapaċi tpatti għal ħażen tiegħek qiegħda fina nfusna. Qiegħda fina nfusna. Għada fil-ħbib tagħna Kattoliċi patrijiet li jifflaġellaw l nfushom. Fir-randan biex ipattu. Di mhix il-pożizzjoni tagħna. Aħna morru bidejna vojta, mollej ma nista' nofrilek xejn. Ma jkollok nagħmilni. Bħal dak il-pubblikan li fit-tempju qasbis rafajneħ l-sema. Maħbat fuq sidru qal mollej kun ħajn miegħi. Jimmitneb. Dak nistgħu nippreżentaw lil Alla. Herman Bavinck, teologu, jgħid l-essenza tal-Kristjaneżmu tikkonsisti f'dan li ġej. X'inhija l-essenza jekk ikollna nasru l-Kristjaneżmu nġibu l-essenza pura tiegħu. Il-Missier Eterni jgħidilna permezz ta' ibnu bħala medjatur, ġifi dak li indaħal bejna u bejn Alla biex iressaqna flimkien. Dak huwa l-medjatur. Il-Missier Etern permezz ta' ibnu bħala medjatur u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu jaħfer id-dnubiet ta' min jafda fis-Salvatur b'xejn u bl-ħlas u jaddottaħ fil-familja tiegħu b'xejn u bl-ħlas. Le m'hemmx bżonn indulġenzi, m'hemmx bżonn tagħmel penitenzi, m'hemm bżonn tagħmel xejn. Ja bl-ħlas. U għalhekk aħna nsejħula aħbar tajba din, aħbar tajba. Bavinck ikompli jgħid li l-Vanġelu huwa grazzja pura, totalment mhix mistħoqqa, kompletament b'xejn għal midinbin li huma kapaċi jresqu xejn quddiem Alla li f'dnubietom. Ma jistax ikun illi aħbar bħal din ma tferħikx vera, aħna l-qajnija u rridu nżommu sħiħ magħha mingħajr ma nħallu l-ħaddieħor li jipprova jfixkilna jew jagħmina b'xi Vanġelu li mhu Vanġelu xejn. Lesti laħwa li nitlu għadha l-impenn? Il-għaliex anke f'Malta in-numri tagħna huma żgħar, però Alla tirrealizzaw illi tagħna impenn tagħna responsabilità biex dak li hu għarraf lilna
narfuh ukoll il-ħaddieħor x'vera. Lesti nkunu soldati tajbin ta' Kristu bħalma kien Pawlu, illi kien lesti sabbat saqajh għall-Evanġelju u jgħid danu l-Evanġelju u m'għandniex ħanibdluh. Fuq kollox l-Evanġelju huwa t-teżor tiegħek x'tos fil-ħajja. X'inhu prezzjuż għalik fil-ħajja? Bla dubju ta' xejn, ngħid għalija l-Evanġelju. L-Evanġelju. L-Evanġelju huwa dak li aħna inkantawh, naqrawh, nipritkawh, nesibuh fl-ikla tal-mulej. Huwa il-Vanġelu muri għall-għajnejn. Danu ġismi moti għalikom. Għamlu dab tifkira tiegħi. Bis-sensi kollha tagħna irriduh l-Evanġelju. Bħal ma nkantawx vera. Bl-Evanġelju l-ħabs jaħrab. Tingħatalu l-libertà. Il-mifnija ir-pos isibu minn kull toqol mill-luġieħ. Lid-disprat iż-żernaq fuq tama ġdida li taħjieħ. Mid-dinbin għax tridu tmutu. Emnu fih f'Ġesu l-Qassis. X'inhu mela l-Evanġelju? U l-aħbar kif Ġesu miet għadnu bitta kun min jemmen. Imbagħad qam mat-tielet jum. Dawn il-fatti seħħaw fostna sabiex niedma nduru lejh. Ninataw maħfra u ħajja u nitalmu nħobbuh. Ekku l-Evanġelju bad jiftilna bibin beraħ biex issa la darba aħna maħfurin, la darba aħna liberi, irrid li ngħix għal glorja u s-sebħ u l-unur ta' Kristu Sidi. Irċivejt bxejn, issa nagħti bxejn.